Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li għat 3 snin li ġejjin il-Gvern se jinvesti €1,300,000 fil-Prison Inmates Program li jitmexxa minn Caritas biex ikompli joffri ambjent ta' dar maħsub speċifikament għal priġunieri dipendenti fuq droga waqt li jkunu qegħdin jiskontaw is-sentenza. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela fi żjara li jagħmel lil persuni din isegwu programm riabilitattiv fil-komunità tal-Caritas f'Baħar iċ-Ċaq. Dr. Abela attenna li l-Gvern jemmen li kull persuna għandu ikollha l-opportunità li tirreabilita ruħha u timxi l-qudiem. Il-Prim Ministru tenna li għalhekk il-Gvern għal darb'oħra qiegħed jinvesti fil-Prisons Inmates Program li jitħaddem mill-Caritas Malta biex dawn il-persuni jagħtaw l-attenzjoni u s-sosten li jeħtieġu biex joħorġu mid-dipendenza droga u jkunu dejjem aktar lesti biex wara li skontaw is-sentenza jintegraw aħjar fis-soċjetà. Hawnhekk Dr. Abela sostna li l-Gvern se jkompli isaħħaħ il-politika riabilitattiva fosthom dik li tara li jiġu żviluppati iżjed halfway houses għal dawk li jkunu qegħdin jiskontaw l-aħħar parti mis-sentenza ta' priġunerija biex jingħataw l-għodda neċessarja li tippreparhom jerġgħu jgħixu fis-soċjetà waqt li qed ikompli jsir investiment ukoll fl-għaddiet volontari li jaħdmu direttament f'dan is-settur. F'diskussjoni li kellu ma' 11 persuna li bħalissa qegħdin isegwu dan il-programm, il-Prim Ministru irrefera għal riforma oħra li l-Gvern se jkun qiegħed ipoġġi għad-diskussjoni fil-jiem li ġejjin kif imwiegħed fil-programm elettorali dwar il-possibilità li persuni li jkollhom il-kondotta tagħhom imċabsa jingħataw l-opportunità li ma jibqgħux iġorru t-tikketta tal-kondotta għal omorhom. Dan xhieda ta' Gvern li b'riformi kuraġġużi qiegħed ikompli jindirizza realtajiet speċifiċi. Tnejn minn dawk li qegħdin isegwu dan il-programm tkellmu dwar kif qed iħossuhom. Bżonn jusu, għall-ewwel ma kontx nemmen fih jiena, kont ngħid tilha hemmhekk hekk, imma naraf li hawn ħafna mħabba u ħafna għajnuna mill-Caritas anke mill-ħabs jiena sibt ħafna għajnuna, ta' dan nirringrazzja għal kulħadd u qed inħoss li mhix il-qudiem ta' li minnu jew fil-bidu jew fin-nofs u anke fl-aħħar ifittex l-għajnuna għax mal-ħin għandu konsegwenzi kbar ta'. Le, jena dal-programm jena wieħed minn dawk li qatt minn bil-programmi, għamilt għażla naħseb tajba ħafna xettejni biex nirranġa ċertu offert fil-karattru tiegħi. Qed jgħinni ħafna l-barra s-soċjetà wkoll. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt fisser kif l-investiment tal-Gvern jitfit mal-impenn ta' Caritas qiegħed iwassal biex persuni li jkunu skontaw sentenza ta' ħabs u kellhom dipendenza fuq droga jerġgħu jsiru membri sħaħ fis-soċjetà tagħna u jagħtu lura kontribuzzjoni. Temp ringrazzjament lill Prim Ministru għal din iż-żjara li fissira bħala messaġġ ċar tad-dinjità ta' dawn il-persuni. F'din iż-żjara il-Prim Ministru Robert Abela kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Byron Camilleri u mis-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg.